B'investiment ta' 4 miljun euro, ir-residenza San Vincenz de Paul għandha kċina ġdida li ġiet mibnija mill-ġdid. Kċina li se tgħin iktar lil koki sabiex joffru l-aħjar ikel lil madwar 1000 anzjan f'din ir-residenza, kif spjega il-head chef Joseph Demek. Ħatejna kemm fil-kwalità u l-preżentazzjoni tal-ikel kif ukoll fil-proċessi li nużaw biex inkunu nistgħu nħadmu sistema ta' cook and chill li hija safe ħafna biex twassal l-ikel fl-aħjar stat lill-pazjenti. Waqt l-inaugurazzjoni tal-kċina, ġie spjegat li l-kċina hija ta' livell industrijali u ġiet magħmra bl-aħħar apparat teknoloġiku. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Josiane Kutajjar fakret fil-kċina li kien hemm qabel u l-istat ħażin li kienet fiha. Kienet totalment fi stat ħażin ħafna, kienet ġibet l-istmerrija tal-istituzzjonijiet fejn jitlu iġene sanitarja u anka fejn tħol catering u kellha tingħalaq dak iż-żmien b'mod immedjat għax kienet ta' riskju għal saħħa kemm għal ħaddiema li jaħdmu fiha u kemm fil-preparazzjoni tal-ikel għall-anzjani. Biex f'Diċembru tas-sena l-oħra beda l-proġett fuq il-kċina l-ġdida li sarula xogħlijiet kemm minn ġewwa kif ukoll minn barra. Iżda t-tibdil ma sarx biss fl-apparat. Fil-fatt, ir-residenti kellhom l-opportunità jresqu x-xewqat tagħhom fuq l-ikel permezz ta' konsultazzjoni li saret magħhom, inkluż b'sessjonijiet fejn setgħu jduqu l-ikel li se jitwassal fil-platt tagħhom ta' kuljum. Bil-menju li għadna kif lonċejna issa hemm l-110 għażla differenti, żieda ta' 50 item mill-menju ta' qabel, u inkludejna wkoll menus speċjali bħal vegetarian menus, lactose free menus u gluten free menus. Barra minn hekk, tnedew ukoll diversi servizzi oħra fosthom kors akkreditat ta' taħriġ fuq it-tisjir għall-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis sostna li dal-proġett li sar mal-privat huwa simbolu ċar tal-bidla li jrid jagħmel il-Gvern. Bidla li tħejjel il-pajjiżna għall-futur. Irridu jkollna prodotti u servizzi ta' kwalità biex l-anzjani li jersqu lejna biex inkun nistgħu intuhom is-servizzi li aħna noffru ikunu l-istess ta' kwalità bħalma jieħdu d-dar. U allura nemmnu illi l-ikel huwa importanti għax fl-aħħar mill-aħħar ir-riċerka kollha turina illi l-ikel huwa importanti għall-anzjani tagħna u rrid ikollna t-teknoloġija u l-apparat biex inkunu nistgħu noffru il-servizzi ta' kwalità illi huma jitolbulna.